Dbissima, kienet din ir-reazzjoni tal-Ministru Michael Fazzon meta mistoqsi min se jġu r-responsabbilta politika għal-qtil ta' Nicolette Girxi f'nofs ix-xahar li għadda. Taħseb li ta' tinġar responsabilta politika? Ħanajlek, illi ftitilu appellajt biex ma namlux kas traġiku bħal dan, bħallum politiku. Fl-aħħar jiem il-familja ta' Girxi talbet għal-inkjesta tas-sew holistika li tanalizza in-nuqqasijiet li hemm fil-liġi kif ukoll fis-sistema. Bil-qraba ta' Nicolette Girxi jitolbu wkoll l-inkjesta indipendenti tinvestiga l-fatti kollha kif seħħet fosthom l-operat tal-korp tal-Pulizija u anke l-aspett politiku u leġislattiv. Però l-Ministru Michael Fazzon li hu stess fetaħ l-inkjesta indipendenti minflok il-Prim Ministru qed jibqa' jsabbat saqajh u jinsisti li din l-inkjesta hija biżżejjed. Intqajna magħhom nhar it-tnejn għeddejjin il-kuntatti qed nistennew li jiġu l-formal submissions minnaħat tal-familjari, l-avukati tal-familjari u mbagħad inkunu nistgħu nitkellmu aktar. Mistoqsi minn dan l-istazzjon jekk din l-inkjesta u se tkun qed tinvestiga l-korp tal-Pulizija, Fazzon qal li l-korp se jkun qed jiġi investigat minn investigazzjoni oħra tal-Police Board minkejja li talba tal-familja Girxi kienet waħda ċara. Min-naħa tagħkom l-inkjesta nfetħed dwar l-FSWS u li ma sarx risk assessment u xek. Ġifri ħadd tkunu qegħdin titolbu għal iżjed inkjesta holistika? Nix qed nitolbu inkjesta fuq l-FSWS jew inkella inkjesta fuq dak li qed jagħmel il-Pulizija. Nerġa' ngħid, tal-Pulizija hija xi ħaġa within the Police Board. Imma din l-inkjesta taħt l-Inquiries Act, jiġifieri qed janka jara qed ninsa dejjem l-inkjesta maġisterjali tajjeb illi mi marbuta b'xejn. Min-naħa l-oħra l-inkjesta taħt l-Inquiries Act huwa ċar illi ovvjament ġudikant, f'dan il-każ ġudikant, tas-seta ma kienx ġudikant, liedi ma torbtu b'xejn għar li jinvestiga. Aħna miftuħin biex fejn nistgħu ntejbu f'din is-sistema inkomplu ntejbu. Sfortunatament qatt ma jnexxielek tagħmel biżżejjed. Il-Partit Nazzjonalista min-naħa tiegħu qed jaqbel mal-familja Girxi u qed jinsisti li minnu fih issir inkjesta holistika għax bekk biss jista' jiġi determinat jekk l-Istat wettaqx l-obbligi tiegħu jew le.